Qed ngħixu fil-lussu bis-saħħa tal-Labor għax dak illi qabel kien kapriċċ issa ġie affordabbli. Hekk iddikjara mat-Times il-mexxej Laburista Robert Abela fl-istess waqt illi ma kienx kapaċi jikkonferma jekk is-super bonus hux ser jibda jingħata mill-ewwel jekk hux ser isir il-proġett ta' trasport tal-massa u meta ser titlesta Manuel Island. Tara n-numru ta' dajjes li ħarġu. Enormi, realtà li kelli waqt il-kampanja. Nies illi dawn l-affarijiet, mhux se sejħilhom kapriċċi, mhumiex kapriċċi, llum huma il-kobor ta' Gvern Laburista kelli dak li qabel kien meqjus bħala kapriċċ, llum ġabu affordabbli. Imma fil-waqt li Abela tkellem dwar il-lussu u l-kapriċċi meta ġie mistoqsi dwar is-super bonus ma konfermax jekk dan u x'ser ikun qed jingħata fl-ewwel budget tal-Labor. Is-super bonus tal-1000 euro. Meta ħadtu ilna? Fil-qrib ukoll. Mux ħanajdlek illa ħassir fl-ewwel budget neċessarjament, però se naħdmu flimkien ma' Clyde biex il-budget jitħabbar f'Ottubru li ġej. Mux ħanajd il-budget se jkun fih illum. Min tgħid mhux neċessarjament se ssir fl-ewwel budget. U mhux qed ngħidlek li qed neskludi. Dwar Manuel Island Robert Abela mhux talli ma tax data meta ser ikun qed jitlesta l-proġett tant li lanqas bista ċerta garanziji ambjentali. Imma l-weda tiegħek kienet park nazzjonali, mhux innatfuh kienet ħanamlu park nazzjonali. Sa meta dal-park il-park nazzjonali 3 snin. X'eddin niddefinixxu minn park nazzjonali. Sempliċi ix-xogħol ħajibda b'kemm jista' jkun malajr. Mistoqsi minn Mark Lorenz Ammit dwar is-settur tal-kostruzzjoni u l-problemi li qed jitkellmu fuqhom in-nies Abela qal li qed tingħata stampa li mhux korretta. Stampa li mhix il-korretta. Jiena kellimthom ir-residenti, ħafna residenti. Anka jien kellimthom sena u nofsilu mhux issa. Anka jien kellimtom. Fuq il-popolazzjoni Abela qal li l-Labor Migration Policy ħadmet madankollu hekk kif kien mistoqsi dwar kemm ser tkun il-popolazzjoni għall-inqas fl-aħħar ta' din il-leġislatura Abela ma kienx kapaċi jwieġeb. Mela l-Labor Migration Policy ħadmet u ħadmet sew. Kemm se jidħlu kull sena? Il-bilanċ ta' bejn xi tilqu. Kemm se jidħlu kull sena? X'jifdal tittar. Għax di qatt mettilhom fil-kampanja. X'jifdal tittar. Pressat fuq il-kwistjoni tal-kwalità tal-ilma u kif sfortunatament qed naraw bosta bajiet jingħalqu minħabba sbrof ta' drenaġġ Abela insista illi dan mhux minnu. Hija gidba sfaċċata u min għamilha imissu jistri. Għax mu veru xejn, anzi għandna rating tal-kwalità tal-ilma baħar tagħna li huwa tajjeb ħafna. Abela prova jimminimizza wkoll il-problema kbira ta' traffiku f'pajjiżna dan apparti li ma kienx kapaċi jagħti timeline dwar il-weda ta' trasport tal-massa. Naħseb li ż-żewġ ministri llum ikkonverġew ħafna. U konverġew fl se tagħmluh? Ikkonverġew fuq il-punt illi Clyde fisem il-kabinet tal-ministri, fl-aħħar mill-aħħar huwa l-kabinet tal-ministri illi jieħu dak id-deċiżjonijiet imbagħad bħala l-Ministru tal-Finanzi japprovhom. Ta' il-fondi meħtieġa kollha biex l-arub u t-tekniċi jkomplu għaddejjin bl-istudji għax dan mhux proġett li tista' tgħid. Għadna ma nafux hekk se ssir il-light rail. Għandek l-istudji ġeotekniċi li huma għaddejjin. Meta ġie affaċċjat bi proġetti li baqgħu ma sarux, Abela qal illi dan mhux veru. Fi-2022 ukoll wet ħafna proġetti kbar bħal Triq Sant'Anna l-Furjana, Tiġiġni Kbir, il-Pjazza ta' San Ġwan l-istess, il-Minja ta' Santa Venera l-istess, flok il-Fabrika tal-Ħalib u flok il-Parking il-Kbir ta' Għawdex l-istess, ma sarux. Ma sarux laqqas it-tunnel bejn Malta Għawdex, il-metro, l-offshore wind u solar farms, ma sarux il-bini tal-isptarijiet il-qodma, ma sarx il-bini tal-isptarijiet il-ġodda, ma sarx il-bini ta' sptar tas-saħħa mentali, laqqas l-emerġenza, laqqas il-medical school. Int għandek track record li dal-proġetti kbar jew ma tibdihomx jew ma tlestihomx. Kif issa trid li nies jagħmlu Sant'Anna għalhekk nista' nsemmihom wieħed. Sant'Anna hemm proġett li bih se jibda ir-restawr tal-arkati. Intant meta mistoqsi għal ma raġuni jaħseb li Ian Borch ġab aktar minnu fl-approvazzjoni għat-tmexxija tal-Labor Abela qal li ġara hekk għax hu jkollu juża l-frosta. L-iskabrużi mhux ħoġri jispiċċaw. Ġifieri kieku jien kelli nġib 100% nibda ninkwieta. Għax nibda ngħid qed nipprova noġob il-kulħadd. U d-deċiżjonijiet l-antipatiċi fisser li mhux qed noħodhom. Ma realtà turik illi mal-ħafna deċiżjonijiet li n-nies jieħdu pjaċir bihom ftit deċiżjonijiet fejn ikollu nuża l-frosta kultant ikolli nagħmilhom. Meteopolitano għal Net News.